Ministru wara ieħor kollha skomdi jwieġbu dwar l-iskandli tal-istess gvern tagħhom, fosthom l-aħħar wieħed, dak tal-Wind Farms fil-Montenegro. Din id-darba kien imiss lill-Ministru Silvio Xkembri li mistoqsi jiċħaġġ li minn dan id-deal li sewa lil Maltin u lil Lawċin il fuq minn 10 miljun euro kważi nofshom marru għand il-kumpanija ta' Jorgen Fenech 17 Black. Xkembri jibqa' ma jiċħaġġ. M'għandi l-ebda informazzjoni u Ma tistax tiċħada ġar. S'issa l-gvern għadu ma ċaħadix, jiġifieri. Sinċerament li naf jiena dak li ħareġ fil-medja. Wara li diversi deputati tal-gvern kienu skomdi jwieġbu jekk dan id-deal għax kien diskuss fil-kabinett, Xkembri ma rridx jikkumenta. Għad ġiet diskussa din id-deal dan il-kontratt. L-ewwel nett ħarbdew dak li ġie diskuss fil-kabinett la nista' ngħidu li dan huwa skandlu issa, dan mhux qed nitkellmu fuq deals normali, dan huwa skandlu. Ġifieri nimmaġina l-poplu mill-10 miljuni li ħreġtu mill-but tiegħu għandu dritt ikun jaf jekk nofshom marrux għand bniedem wieħed partikolari. Fil-fatt għalhekk hemm l-istituzzjoni li qed jaħdmu u allura nkomplu Okay, għal ħares ma jaħdmux. S'issa qed nistennewhom jaħdmu, għadna qed nistennewhom jaħdmu. S'issa għadna ma ħadniex sodisfazzjon ħafna affarijiet. Jiena m'għandi l-ebda informazzjoni iktar. Skomdu wkoll meta mistoqsi dwar l-ex-Prim Ministru Joseph Muscat u jekk dan kien xjafx qed jiġri taħt imnieħru u saħansitra batna nsaqsu lil Muscat stess biex jifarfara minn fuq. Taħseb illi Joseph Muscat kien jafx qed jiġri dwar dan id-din. Naħseb għandek il-mikrofon tistaqsi Joseph Muscat. Mela, Mistoqsija li jmiss. M'intix komdu twieġeb. Taħseb li mhux komdu, ma tibqa' tistaqsi l-istess mistoqsija. Okej, ħansaqsik mod. Taħseb li kien Xkembri daħħal l-ex-Prim Ministru Joseph Muscat f'xi tip ta' nassa f'dan l-iskandlu għal-inqas f'dan l-iskandlu ħanibdew. Jien naħseb mistoqsijiet ta' Keith Xkembri tista' tistaqsihom Keith Xkembri, jien m'iniex Keith Xkembri. Xkembri huwa biss Ministru wieħed minn ħafna li qed iħossuhom skomdi jitkellmu mal-midja dwar skandli li twettqu taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat.